One News huwa infurmat li kummenti li għamel dalgħodu fuq ir-radju tal-Knisja d-deputat nazzjonalista Mark Anthony Sammut li hu parti mill-establishment tal-partit għal rabja fost elementi mill-grupp parlamentari tal-Oppożizzjoni. Meta kien qed jiġi intervistat minn Andrew Azzopardi, Mark Anthony Sammut qal li ħafna min-nies li jitkellem magħhom huma dispjaċuti dwar il-fatt li l-Partit Nazzjonalista mhux jirnexxielu jippreżenta front wieħed maqut. Huwa kritika blaħrax lil min ma jbaxxix rasu għar-rieda tal-maġġoranza fil-partit. In-nies waħda mir-raġunijiet nemmenin li ma jivvotawx il-Partit Nazzjonalista għax għadu ma jarakomx bħala steady, mhux hekk? Jiġifieri li aħna qegħdin hemm bħala partit, nkunu ddiskutejna bħala partit, u mbagħad ikollok min joħroġ għal rasu. Jiena mhux dejjem qbilt ma' kull vot jew ma' kull deċiżjoni li jkun hemm fil-partit, imma ħafna drabi jekk imbagħad tara li l-maġġoranza sejra hemmhekk. Tbaxxi rasek u timxi fl-imkien. Ma nistax kull ħaġa li ma taqbilx magħha toħroġ tiżvija rasek. Id-deputati nazzjonalisti li huma infurmat dwarhom One News kienu urtati wkoll għal kif fl-istess intervista meta mistoqsi dwar il-mod kif kien tneħħa Delija minn kap tal-partit, Mark Anthony Sammut wieġeb li l-passat issa huwa passat u kulħadd għandu jħares il-qudiem. Huma fakru li l-istess Sammut ma kienx tal-istess fema meta minkejja li l-maġġoranza tat-tesserati tal-partit kienu eleġġew lil Adrian Delija kien anqal lil mijiet u kien jiġbor il-firem biex Delija jitqaċċat minn postu. Fil-grupp parlamentari tal-Oppożizzjoni diversi qed jikkummentaw li għal Mark Anthony Sammut dak li kien tajjeb fi żmien meta kien kap Adrian Delija issa taħt Bernard Gregg sar ħażin.